Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. 7. Daqshekk għandna ġranet f'ġimgħa. It-Tnejn, it-Tlieta, l-Erbgħa, il-Ħamis, il-Ġimgħa, is-Sibt u l-Ħadd. Żiżi qed tippjana x-xogħol għandha għal matul din il-ġimgħa. Żiżi tħobb tkun taf se tagħmel meta u fl-imħin. B'hekk iżżomm organizzata u żgur ma tinsa ebda appuntament. Nhar ta' Tnejn, wara li jkun għadda tmiem il-ġimgħa, Żiżi u sħabha jużawh biex isaqqu t-tadam u x-xtieli. Wara Tnejn jiġi Tlieta, ġurnata ġdida. Malli jqumu, Żiżi u sħabha jieħdu ħsieb inatfu wara l-annimali tar-razzett u anke jippreparawlhom l-ikel. Imbagħad jasal l-Erbgħa li jiġi wara Tlieta. Nhar ta' Erbgħa, Żiżi u baba jagħmlu x-xirja mis-supermarket. Minn hawn jixtru l-bżonnijiet kollha li jkollhom bżonn ta' kuljum. Bħal ngħidu aħna jixtru ċ-ċereali biex jikluh filgħodu għal kolazzjon, jixtru s-sapun li jużaw biex jaħslu l-platti u anke s-sapun li jużaw biex jinħasslu huma u ħafna affarijiet oħra. Wara l-Erbgħa jiġi l-Ħamis u nhar ta' Ħamis Żiżi tmur tagħti daqqatit lin-nanna Teress fil-kċina. Flimkien joqogħdu jsajru xi torta jew xi kejk tajjeb. U kif tkun hemm, ġieli anke tgħin ftit lin-nannu Mario waqt li jkun qed jiżbarazza l-garaxx. U xi ngħidu għal nhar ta' ġimgħa. Nhar ta' ġimgħa Żiżi u sħabha jagħmlu ġurnata jaħdmu fl-għalqa u fir-razzett. Min isaq is-siġar, min jaqta' l-frott u l-ħaxix, min iġorri t-tabija u min jalef it-tiġiġ. Il-aħwax ġimgħa mimlija se jkollok Żiżi, mit-tnejn sal-ġimgħa kull jum għandek xi ħaġa differenti. It-Tnejn, l-ewwel ġurnata tal-ġimgħa. Ifisser li tkun ġejja ġimgħa oħra ta' skola, ġimgħa oħra mal-għalliema u l-ħbieb. Inti tieħu gost meta jasal it-Tnejn? Jew inkella tħossha daqsxejn bitqila biex tqum mis-sodda wara jumej id-dar. Wara Tnejn jiġi it-Tlieta. It-Tlieta hija it-tieni ġurnata tal-ġimgħa. Kull nhar ta' Tlieta inħobb inżur in-nanna biex inqattaw ftit ħin flimkien. U t-tielet jum tal-ġimgħa tiftakru li mu? Ekku, l-Erbgħa, kull nhar t-Erbgħa inħobb inqatta' ftit ħin mal-familja. U inti kif tħobb tqatta' l-ewwel 3 ijiem tal-ġimgħa? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax sama aħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.